Is-sinifikat ta' jum il-ħaddiem irridu neħduh fuq il-mejda tal-familji tagħna. Dan qalu l-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Josef Vella meta kien mistieden matul il-breakfast show ta' Net Television Net AM. Vella qal li għatfadal ħafna xi jsir fil-qasam tax-xogħol fosthom fil-prekarjat. Minn dal-aspett fadlilna x'nagħmlu. Jekk huwa fuq livell ta' prekarjat, għaddu magħna prekarjat u rridu nkomplu naħdmu. Għadna kemm ħriġna minn ġimgħa l-oħra bl-istorja tal-1 euro is-sija ħaddiem Indjani li ma 1 euro qas jitħallas lilhom tajjeb imma jingħata jintbagħat id-dar tagħhom tramite aġenzija. U spjega kif il-1 euro għal dawn il-ħaddiema huwa tajjeb għax il-pagi fil-Pakistan huma baxxi. Min-naħa l-oħra kemm l-Unjoni Ewropea kif ukoll il-liġi Maltija jitkellmu ċar dwar pagi ugwali u ġusti. X'qed jagħmel il-Gvern? Il-Gvern qiegħed isib toqba minn fejn joħroġ. U qal mela ma nġibux mill-Ewropa. Ma ndaħlux il-Maltin, imma nġibu minn pajjiżi terzi li ma jaqgħux taħt id-Direttiva Ewropea. Il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers qal li jekk verament aħna favur il-prinċipji Ewropej iridu nagħtu l-istess kundizzjonijiet lil kulħadd. U saħaq li meta l-unions jitkellmu dwar il-ħaddiema barranin ikunu qed jagħmlu dan biex kulħadd ikollu level playing field u biex il-ħaddiema kollha ikollhom ħlas ġust tal xogħolhom. Jiena kull ma rrid ngħid huwa 1 euro jiġi 43 cents tal-lira Maltija. Jiena għandi 45 sena u ma niftakar qatt xi ħadd jitħallas bil-43 cents għall-antiki is-sija. Ġifieri ara kemm morna lura fil-kundizzjonijiet tax-xogħol jekk qed nagħmlu hekk. U dak li ma rridux li jiġri lil uliedna naħseb aqqas għandna nagħmluh lil ħaddieħor. Dan huwa skjavitu ġdida tajjeb fid-dinja moderna tal-lum. Josef Vella qal li din hija wkoll teddida diretta għal ħaddiem Malti filwaqt li fakkar kif il-Union li jmexxi dejjem għarfet li post Malta kienet fl-Unjoni Ewropea. Temm jgħid li llum il-maġġoranza kbira tal-poplu temmen dan ukoll u tara opportunitajiet ta' studju u taħriġ grazzi għas sħubija ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. Għaldaqstant jeħtieġ li l-prinċipji u l-valuri Ewropej inħadnuhom fis-sħiħ anke f'dak li rigwarda ix-xogħol u l-pagi ġusti.